Servizz favur trattamenti iżjed malajr lil pazjenti tal-kanċer li tnieda fl-2019 bi ftit għexieren ta' tobba tal-familja li jirreferu l-każi dirett liċ-Ċentru tal-Onkoloġija Seren Nimamo jew Samok fl-Isptar Mater Dei, illum hu sew mifrux u qed jiġi operat biżjed minn 450 tabib. Il-maġġoranza tal-pazjenti li jkunu referuti għal fast track ikollhom bejn 65 u 85 sena, għalkemm Robert Falzon li hu l-Fast Track Cancer Coordinator spjega lil One News li fil-verità jintbagħtu anka dawk minn etajiet żgħar. Il-proġett tnieda meta Dr. Danika Marmara li bdiet id-direttorat tal-Cancer Care Pathways fl-2014 sabet fl-istudji tagħha li filwaqt il-pazjenti li jkollhom diġà dijanjosi tal-kanċer jingħataw kura pjuttost maġla mhux l-istess kien jiġri qabel id-dijanjosi, speċjalment f'każi li jitlu mill-outpatients. Fil-fatt kien hemm stennija twila u dan kienet ikollu impatt fuq il-possibilità ta' fejqan u l-kwalità tal-ħajja wara li jintemm il-proċess ta' kura fis-Samok. Bekk inħasset il-ħtieġa li jinħoloq il-kunċett ta' fast tracking għal pazjenti li suspett li qed ibatu minn xi forma ta' kanċer waqt żjarat li tabib personali. It-tobba tal-familja fiċ-ċentri tas-saħħa il-Beriċ u anke dawk li jaħdmu fil-privat jingħataw aċċess biex jirreferu lil pazjenti tagħhom lil din is-sistema l-ġdida tal-fast track. Is-servizz kien beda bħala proġett pilota f'April tal-2019 b'40 tabib tal-familja. Waqt il-pandemija tal-COVID li naqset l-influss regolari tal-pazjenti fl-isptar inħatfet l-opportunità u issa dan is-servizz ġie identifikat bħala soluzzjoni ewlenija għall-ammont ta' pazjenti li normalment jitlu l-isptar fuq suspett ta' kanċer. Il-Fast Track Cancer Coordinator għalina li bdew l-2025 b'450 tabib tal-familja li qed jirreferu l-pazjenti fi 8 siti ta' kanċer kollaterali: sider, pulmun, osofagu u frixa, ematoloġija tar-ras u l-onq, tal-ġilda u tal-prostata. Issa qed jaħdmu wkoll għal fast track tal-ġinekoloġija. Meta nbeda fl-2019 in-numri kienu pjuttost modesti. Biss kif is-sistema bdiet tindera mit-tobba tal-familja, l-użu tas-sistema beda jiżdied b'xi 30% fis-sena u tul l-2025 se jkunu ddaħlu mal-2000 riferta li minnhom jirriżultaw mal-280 każ ġdid ta' kanċer. Falzon żied li filwaqt il-programm ta' screening jara l-pazjenti fuq il-bażi ta' età, il-fast track mfassal biex jara pazjenti għabbażi ta' sintomi, riżultati u dmija jew analiżi mhux normali. F'każ fejn l-eżitu jkun kanċer, dijanjosi bikrija tista' tkun determinanti għal ċans akbar ta' fejqan u ta' terapija inqas intensiva. F'każ fejn id-dijanjosi tkun normali, l-pazjent ukoll ikun jista' jserraħ moħħu fi żmien ferm aktar qasir. F'Mejju li għadda l-Kummissjoni Ewropea wkoll kienet irrappurtat kif Malta għandha waħda mill-aqwa kuri tal-kanċer fl-Ewropa, grazzi għal sistema holistika moderna u avvanzata li qed tgħin fl-effiċjenza u l-kwalità tas-servizz mogħti liċ-ċittadini lokali.